Minflok offra soluzzjonijiet konkreti għan-nies li l-om ġranet sħaħ ibatu kaġun tal-qtuħ fil-provista tal-elettriku, Robert Abela nfex jattakka b'mod partiġjan lil Partit Nazzjonalista. F'intervista li saritlu fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista, il-Prim Ministru nnifsu ammetta li kienu ilhom jafu bil-problemi fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku żmien twil. Iżda l-Gvern baqa' jkaxkar saqaħ u ma ndirizzax dawn il-problemi b'mod immedjat. Semmejt propju anka fit-tweġibat tiegħek il-pjan tad-distribuzzjoni. Imma dan issa ġejna bżonnu għaliex ma konniex nafu bih qabel. Da skulli konna nafu bih qabel. Kaġun ta' dan eluf ta' Maltin u Awċin fl-aħħar jiem spiċċaw mingħajr dawl u saħansitra uħud minnhom mingħajr ilma. Kriżi nazzjonali li issa daħlet fl-10 jum tagħha. Iżda meta Bela kien mistoqsi jekk se jsejjaħ emerġenza nazzjonali, il-Prim Ministru reġa' jora kompletament din is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista. Sfortuna li għandna kap tal-oppożizzjoni illi f'mumenti bħal dawn fejn l-għaqal u l-maturità politika jitolbu għal għaqda nazzjonali u sforz wieħed biex nindirizzaw il-kwistjonijiet, jinżel fil-logħba tal-partiġjanizmu. Fid-diskors tiegħu Robert Abela prova jxejjen dak li qed jesperjenzaw in-nies bħalissa billi stqar li hu ilu 3 snin jaffaċċja sfidi. Aħna gvern li f'daw l-aħħar 3 snin u nofs li ma sfida ma kenniex qudiemna, però qatt maqtajna qalbna mill-isfidi u dejjem hemmenti li minn kull sfida nistgħu noħorġu aktar b'saħħitna. U dak li wrejna l-kull sfida li kellna jekk kienx il-pandemija, jekk kienx il-gwerra li bdiet fi frar tal-2020. Fl-istess diskors, Robert Abela spiċċa jfaħħar l-investiment tal-Interconnector u ammetta li mnalla kien dan il-proġett għaliex kieku ma kienx għall-Interconnector, kieku pajjiżna ma kienx il-laħħaq mad-domanda tal-elettriku. U qoddim din il-kriżi tad-dawl, il-Gvern qed jibqa' jwaħħal fis-sħana u fit-temperatura tat-tarmak. Robert Abela jinfex jiftaħar bil-wedid tal-Labor meta s-sistema falliet kompletament.